Miġbura l-kol madwar l-artal, il-poplu ġdid li ġbar. Natu kull ima winxandru, Sultan tas-sema u l-ard. Mil-kom qazzan jisimu, tkellimna l-lum fiskir. Il-kelma tijek tkun jidaw li keċċid l-amijiet. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għal Francis u l-bżonnijiet tal-familja Karwana. Llum il-erba' u sejrin namlu l-Quddisa tal-Verġni Mqazza Marija bħala saħħa tal-morda. U l-morda ma nifhmux biss dawk li huma morda fiżikament, imma anke il-mart tagħna spiritwali. Jew nitolbu l-Verġni Marija biex tenna insiru persuni li nilqgħu il-kelma ta' Alla, dik il-kelma li tkeċċi minn ġofina kull xorta ta' dlamijiet. Jew għalhekk ħutej fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Għamil mulej Alla tagħna li jinkunu dejjem qawwijin u sħaħ fir-ruħ u l-ġisem u li bit-talb glorjuż tal-Verġni Mqazza Marija ninħelsu mid-dwejjaq ta' issa u niksbu ilena ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Kolossejn. Pawlu, Apostlu ta' Kristu Ġesu, bir-rieda ta' Alla, u Timotju, ħuna, lill-qaddisين u ħutna ta' Kolossi li jemmnu fi Kristu. Il-grazzja lilkom u sliem minn Alla missierna. Nizzuħħar dejjem lil Alla, il-missier ta' Sidna Ġesu Kristu, u nitolbu għalikom għax aħna smajna bil-fidi li għandkom fi Kristu Ġesu u bl-imħabba tagħkom għall-qaddisين kollha minħabba fit-tama li hemm tistennikom fis-smawiet li intom smajtu bija meta tħabbritilkom l-ewwel darba il-kelma tas-sewwa tal-Evanġelju. Dan wasal għandkom bħalma qiegħed jagħti il-frott u jikber fid-dinja kollha, bħalma għamel sissa fostkom sa minn meta smajtu bil-grazzja ta' Alla u għaraftuha fis-sewwa. Dan tallimtuh mingħand il-maħbub Eparfa, seħibna fix-xogħol tagħna u Ministru fidil ta' Kristu għalikom li għarraf lilna wkoll bl-imħabba li għandkom fl-Ispirtu. Il-kelma tal-mulej. Nittama fit-tiba ta' Alla għal dejjem ta' dejjem. Nittama fit-tiba ta' Alla għal dejjem ta' dejjem. Jien bħal siġra ta' żebbuġ li tħaddar fid-dar ta' Alla, nittama fit-tiba ta' Alla għal dejjem ta' dejjem. Nittama fit-tiba ta' Alla għal dejjem ta' dejjem. Infaħrek għal dejjem għax dan jien tagħmiltu, inxandar ismek quddiem ħbibek għax hu tajjeb. Nittama fit-tiba ta' Alla għal dejjem ta' dejjem. Jekk jogħġobkom inqumu bil-wieqfa.
Alleluia, alleluia, alleluia. Il-mulej batni jinwassal il-bxara tajba l-fqajrin u r-rott il-ħelsien l-maħqurin. Alleluia, alleluia, alleluia. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qam u telaq mis-sinagoga u daħal għand Xmun. Issa il-mara ta' Xmun kellha d-deni fuqha id-deni qawwi u talbuh jgħinha. Resaq fuqha, ordna li d-deni u id-deni ħallija. Minnu fih qamet u bdiet isservihom. Hija nieżla x-xemx, daw kollha li kellhom il-morda, kien x'kien il-mart tagħhom ħaduhom lu qudiemu. U qiegħed idejh fuq kull wieħed minnhom u fejjaqhom. Minn ħafna nies bdew joħorġu wkoll ix-xjaten jgħidu u jgħidu int bin Alla. Iżda hu kien jeddidhom u ma jħallihomx jitkellmu għax huma kienu jafu li hu il-Messija. Meta sebaħ ħareġ u mar f'post imwarrab. In-nies bdew ifittxuh u marru ħdejh u rridu jżommuh biex ma jitlaqx minn ħdejhom. Iżda hu qalilhom jeħtieġ li nxandar l-Evanġelju tas-saltna ta' Alla lill-bliet l-oħra wkoll għax għalhekk kont mibgħut. U kien jippriedka fis-sinagogi tal-Ludija. Il-kelma tal-mulej. X'irid jgħidli l-mulej dalodu? Din għandha tkun il-mistoqsija li ta' kuljum. Kull meta immorru l-Knisja u nisimgħu l-qari tal-Evanġelju, rridu nistaqsu lil nfusna u ngħidu x'qalli s-Sinjur Alla. Hekk kien iħobb jinsisti magħna il-qaddejt Alla dum Mikiel Attart. Kien jinsistilna u jgħidilna għal kull kelma li nisimgħu staqsi lili kien nifsek u għid imma lili il-mulej dolodu x'irid jgħidli. U jiena nemmen li qed jgħidilna żewġ punti sbieħ li jagħmlulna l-kuraġġ. L-ewwel waħda hi li hija il-kelma li tfejjaq lill-bniedem, il-kelma ta' Alla. Il-kelma ta' Alla tfejjaq il-weġat tal-qalb. Il-kelma ta' Alla tkeċċi l-biżat, iddawwa l-dlamijiet. U t-tieni ħaġa, x'inhi l-iskop tal-ħajja tiegħi? Darrajnieh f'dak li jagħmel ma' il-mara ta' Xmun. San Luqa fi frażi waħda ċkejkna 4 kelmiet jgħidilna id-deni ħallija qamet u bdiet isservihom. Il-ħajja tagħna il-mulej jagħtijilna biex aħna permezz ta' ħajjitna inkunu nistgħu naqdu, inservu u ngħinu lil xulxejn. Id-dinja tgħidilna l-kontra. Id-dinja tgħidlek aħkem, ippussessa, ikkmanda. Ġesu qed jgħidli aqdi, taħsibx fik innifsek, ħares lill-oħrajn, għejn lill-oħrajn u qalbek timtela bil-ferħ.
dawn il-ħsibijiet f'qalbna u f'moħħna. Ejjew issa nresqu ix-xewqat tagħna lill-Alla il-Missier. Nitolbuk mulej għall-Knisja mqazza tiegħek biex tkompli dejjem timita lil dik li tagħha hija mudell u xbija, il-Verġni Mqazza Marija, billi tkun tassew il-qaddejja tal-kelma. Nitolbuk mulej għal paċi fid-dinja, partikolarment għal popli tal-Afganistan. Għamel li jissaltan il-paċi u l-libertà reliġjuża. Nitolbuk mulej għalina il-koll biex aħna wkoll narfu naċċettaw l-invit u l-istedina tiegħek biex naqdu u nħobbu lil xulxin. Nitolbuk mulej għal-morda tagħna. Fejjaqhom, ixħed fuqhom ħarsa ta' mħabba, għatihom il-qawwa u l-kuraġġ u dak kollu li huwa meħtieġ mhux biss lilhom imma anke lil dawk li jduru bihom. Minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu, kompli nitolbuk mulej birek il-familji tagħna, qaddishom f'ismek u għamel li huma jkunu bennina ta' qatt ta' vokazzjonijiet. Fiskiet inresqu it-talb personali tagħna. Ilqa' Missier Qaddis dawn it-talbiet li din il-familja qiegħda tressaq lek f'dan il-jum il-ġdid. Għamel li aħna ngħixu fil-preżenza tiegħek biex narfu naqdu lilek u lil ħutna. Int li tgħix wis-salta għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn dik is-sagrifiċċju għat-tifxir ta' ismu qazzan kollha tiegħu. Ilqa' mulej it-talb u l-offerti li aħna l-fidili tiegħek qegħdin nagħmlulek fit-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija biex permezz tagħhom noġbuk u naqilgħu il-għajnuna għat-tieba tiegħek bi Kristus Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfu lubna il-fuq, nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Xira li jinroddulek ħajr, sewwa li nsebħuk Missier Qaddis. Għaliex il-Verġni Mqazza Marija li jissieħbet b'mod tal-għaġeb fil-missieru ta' tbatija għal morda li jitolbu il-ħarsin tagħha tiddi bħala sinjal ta' saħħa u ta' tama mis-sema. Lil dawk li jħarsu lejja tagħtihom eżempju ta' ruħ marbuta għal kollox mar-rieda ta' Alla, kollha kemm hi xebħ ma' Kristu u fl-imħabba bla istiju għalina refa' fuqu il-mart kollu tagħna u tabba bin-niket tagħna. Bih il-qtajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u intennulek. Qaddis, Qaddis, Qaddis,
mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fl-ola tas-smewwiet, imbirek min ġej f'isem il-mulej, Osanna fil-oli tas-smewwiet. Qaddis tassew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdussija, qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal kalċi, reġarad il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċo kontanna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li lna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Isqfijiet u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw il-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija isliem u laqda li jintrit fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla.
li tneħħi d-dunubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-dunubiet. Danu il-ħaruf taħalla, danu li jneħħi d-dunubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu. ġbartna fl-imkien mulej, b'kellem imtek imqazza, f'qalb waħda li l-naqqat, bil-ġisem tibnek ħaj. Fejn hemm l-imħabba, fejn hemm il-għadam, hemm tammarint mulej, hemm intejx fil-qlub. Qalbna nveduk mulej, għataktar fostna, ma jkun hemm firda u ġlied, iżda mħabba u sliem. Fejn hemm l-imħabba, fejn hemm il-għada, hemm tammarint mulej, hemm intej fil-qlub. Bik nitennew mulej, b'qalbna ferħana, għax intaqatna l-koll u bnejtna f'ġismek ħaj. Fejn hemm l-imħabba, fejn hemm il-għadam, hemm tammarint mulej, hemm intej fil-qlub. Nitolbu. U Alla,
is-sagrament tas-salvazzjoni tal-ġisem u d-dem ta' ibnek il-waħdien li bih tqarbilna, ferraħna fġieħ il-Verġni mqazza Marija Ommu. Ikun għalina ta' ġid għal ħajja ta' issa u fil-ħajja ta' dejjem bi Kristus Siedna. Ngħidu flimkien it-tliet Avamarijiet u npoġġu hekk il-morda tagħna taħt il-ħarsa ta' Omna Marija. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Xtieq infakkarkom li jekk tbaqa' xi ħadd li jixtieq jirċievi s-sagrament tal-qrar jista' jagħmel dan fuq dejn in-naħa tax-xelluk fil-kuritur. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Mil-maqdes ta' Pinu infirxet id-dija li tixet imħabtek Omtana Marija. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria.